Il-Berikstein Tuffiħa se jiġu trasformati f'ċentru amministrattiv u edukattiv għal min iżur il-Park tal-Majistral. Dan tħabbar propju fi żjara lil Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi għamel fuq il-lan tax-xogħol fejn saħaq li l-Awtorità għall-Artijiet se tkompli tkun il-protagonista fi proġetti ta' dan it-tip għal benefiċċju tal-komunità Maltija. Ta' binjiet proprjetà tal-Awtorità tal-Artijiet qed isir restawr kollaborazzjoni bejn il-Park tal-Majistral flimkien ma' din l-Art Helwa u Nature Trust. Dan huwa mod kif jiġu riġenerati binjiet li għandhom valur storiku li kienu jintużaw għal skop militari li issa se jkunu qegħdin jingħataw lin-nies u biex bekk ikun hawn faċilitajiet aqwa hawnhekk ġewwa dan il-park. Il-Ministru żied jgħid li ser ikompli bid-dialogi tiegħu ma' diversi kunsilli lokali u anke NGOs biex il-Gvern ikompli jinvesti fi proġetti ta' riġenerazzjoni ta' binjiet storiċi. Preżenti kien hemm ukoll Derin Saliba li ilu jmexxi l-Park tal-Majistral għal dawn l-aħħar 15-il sena li enfasizza fuq l-importanza ta' dan il-proġett u qal li dawn ix-xogħlijiet ser iservu b'mod edukattiv għaliex il-faċilitajiet se jkunu magħmra apposta biex isiru l-attivitajiet neċessarji.